تمسح فينا مدلوب إيش الفروغنا لمحبة لتلفنا تينا الفرج نساها اسمة البنات هاريس لهتيتنا انزل هدينا وردي لنا الخلسين هيا فينا بشروقنا بالاختيار تيشي الحياة Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ara l-mulej ġej fost id-dija, niżel sabiex iżur bislim lill-poplu tiegħu u jġiblu il-ħajja ta' dejjem. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina, inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina, inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed Mario Buttigieg. O Alla li tista' kollox, bil-grazzja tiegħek anqalna u ibqa' jaqaf magħna biex aħna li b'xewqa kbira qegħdin nistennew il-miġja ta' ibnek il-waħdini niksbu kull għajnuna meħtieġa għal ħajja f'din id-dinja u fl-oħra. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, żommu s-sewwa u għamlu l-ġustizzja, għax is-salvazzjoni tiegħi għodda waslet u l-ġustizzja tiegħi dal-waqt feċ. Ħini ir-raġel li jagħmel dan u l-bniedem li jżomm sħiħ fih, iħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm idu il-bot mill-emejl ħażin. U ma jgħidx il-frustier li trabat mal-mulej, sa jifridni l-mulej mill-poplu tiegħu. U liet il-frustier li ntrabtu mal-mulej biex jaqduh u biex iħobbu isem il-mulej u jkunu għaddejja tiegħu. Kull min iħares is-sibt u ma jiksrux u jżomm sħiħ fil-patt tiegħi lil dawn inwassalhom sal-muntanja mqazza tiegħi u nferraħhom f'dar it-talb tiegħi. Il-vittmi maħruqa u s-sakrifiċċji tagħhom ikunu joġbuni tilajn minn fuq l-artal tiegħi għal dari, dar it-talb, din tissejjaħ għal popli kollha. Oraklu ta' Sid il-mulej li jiġbor l-mxerdin ta' Iżrael, nissokta niġbor lit-turrufnati tiegħu fl-imkien ma' dawk li deġà ġbart. Il-kelma tal-mulej. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Iħen għalija Alla u jbarikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi il-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. L-art tat il-frott tagħna, ibarikna Alla, Alla tagħna, ibarikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor.
Ifaħruk il-popli u Alla, ifaħruk il-popli kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja mulej żurna bisliem biex naqbżu bil-ferħ qudiemek. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Arem l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut: intom battu tistaqsu lil Ġwanni u ta' xhieda għall-verità. Mhux għax jien għandi bżonn ix-xhieda ta' bniedem, imma qiegħed ngħidilkom dan għas-salvazzjoni tagħkom. Għax dak kien mużbieħ jixel u jiddi, u intom għal ftit ridtu tifirħu bid-dawl tiegħu. Iżda jien għandi xhieda akbar minn dik ta' Ġwanni, għax l-emejjel li tani l-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li qiegħed nagħmel jiġdu għalija li kien il-missier li batni. Il-kelma tal-mulej. Musib qasir. Mela eżis nistgħu ngħidu li l-evanġelisti kollha jitkellmu dwar Ġwanni l-Battista. Imma l-evanġelista San Ġwan li tagħna din is-silta għandu il-mod tiegħu kif jitkellem dwar dan il-personaġġ. L-ewwel qabel kollox il-Battista huwa muri f'dan l-Evanġelju bħala x-xhud ta' Ġesu, bħala dak li ġie biex jixed għad-dawl li huwa Ġesu. U għalkemm Ġwanni wkoll der bħala dawl għall poplu, id-dawl tiegħu kien bħal mużbieħ nemnem ħdejn id-dawl jiddi li hu Ġesu. Imma biex żgur ħadd ma jħallat lil Ġwanni il-Battista mal-Messija, fil-bidu ta' dan l-Evanġelju naqraw kif għal 3 darbiet Ġwanni jistqar quddiem dawk li marru sabiex jistaqsuh li huwa min kien jekk kienx il-Messija, jew inkella dawk li qegħdin nistennewh. U kien biss Ġwanni kien biss leħen jgħajjad fid-deżert, ħejju it-triq għall-mulej. Dik kienet il-missjoni ta' Ġwanni, illi jaħdem qabel ma ġa Kristu jippreparalu poplu li kien imħejji biex jilqa' lil Ġesu. U għalhekk f'dan l-avvent importanti ħafna li nitolbu l-grazzja. Xi grazzja li narfu il-preżenza tal-Alla fostna. Alla qiegħed fostna mingħajr dubju. Veru li ma naraħx, imma nħossu il-preżenza tiegħu. U għalhekk fis-Salm għandna sentenza sabiħa fejn ngħidulu: imbirek Sidi l-mulej minn jum għal ieħor jieħu ħsiebna Alla is-Salvatur tagħna. Men Alla tagħna jieħu ħsiebna. Alla tagħna jimpurtaħ minn kollox. Alla tagħna jagħmel dak kollu li l-bniedem li jista' jkollu bżonn. U għall-bniedem issa li jrid jara fil-Kristu. Jekk narfu l-Kristu u nkunu għaraf neħtassew, ma tgħaddix ġurnata li ma naħsibx fuqu. Għaliex? Għax bniedem tħobbu tiftakar fih kull minuta li tgħaddi bil-wieqfa.
Nitolbu lill-Alla l-missierna sabiex ikollu ħnina minna u jiberikna ħalli nwaslu lill-ġnus kollha l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni li ġabinna Ġesu. Għalhekk ngħidu kun magħna mulej, kun magħna. Biex il-Knisja tkun tassew id-dawl tal-ġnus u sagrament universali ta' salvazzjoni nitolbu. Biex napprezzaw it-tajjeb li hemm f'kull bniedem u f'kull twemmin li jġib il-qoddim il-valuri tal-Evanġelju nitolbu. Biex nuru rispett u ospitalità lejn il-barranin li jkunu fostna u li ma nisfruttawx lil dawk li jiġu jaħdmu fil-gżejjer tagħna nitolbu. Biex nifhmu li l-ħajja nisranija mhijiex osservanza ta' liġijiet imma xhieda konkreta ta' impenn li jitwielet mill-kuntatt tal-kelma ta' Alla nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, aħna qegħdin nistennew lil feddej tagħna Sidna Ġesu Kristu, għenna nilqgħuh bil-fidi billi jkollna qalbna miftuħa għal kull bniedem maħluq ġbija tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamil ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti. Widnuk tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek, il-qajt tal-pum li bis-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna, għatina l-għajnuna int fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżgħu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukullhom kien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om Verġni stennitu bl-akbar għoża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u reħ meta wasal u qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajiet kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Smertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet. Imbirek min ġej fisem il-mulej,
Osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek stennew ksama. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Botiġiċ li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma abbandonati minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġosep żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, ma' Saċerdot San Ġorġ Preka mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna da kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minoħati għalina.
لا دخلنيش في التجريب ازدا اهلسنا مدني اهلسنا طلبك مولاي من كل دني اتينا في التيبة والهنناتيك الباتش في زميننا باش نكونوا خلصة دايم مدنوب مهارسة من كل انكبيت احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تالسالفاتور تانا جيزو كريستو مولاي جيزو كريستو ليت لابوستلتيك نخلي لكم سليم ناتيكم سليم تيي لا تخارس لين ذنوبيتنا ازدا هارس لين الفيدة الكنيسة تيك أتي أسلم العقدة اللي انت تريد فيها انت اللي تعيش بالسلطنة على ديم تديم الباċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja li d-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għadġis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Ġesu l-Immanuel Alla mana ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie Signor Alla. Nħobbok Signor.
u li bent Alla sar bniedem u ġej jagħmar fostna. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċokontan nitolbuk mulej, biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, għajnuna li żbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.